Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet il-Parlament Ewropew tal-lista ta' 7 prijoritajiet u talab lill-Viċi Prim Ministru Tonio Borg biex jagħti assigurazzjoni dwarhom. Tonio Borg intalab fost oħrajn intrabat illi juri rispett sħiħ lejn iċ-Charter Ewropew fuq id-drittijiet tal-bniedem illi indirizza l-inugwaljanza u li jagħti appoġġ lill-politika Ewropea dwar id-drittijiet tan-nisa illi għalkemm ma ntqalx tinkludi id-dritt għall-abort. It-tnejn filgħodu sar magħruf li l-Viċi Prim Ministru Tonio Borg kiteb lill-Ewroparlamentari kollha fejn aċċetta li jagħtihom il-garanziji u l-assigurazzjoni mitluba minnhom. Borg qal li jrid jirriafferma twemmin tiegħu fid-dinjità tal-persuni kollha skont kif titlob iċ-Ċarta ta' Drittijiet Fundamentali u qal li se jkun lest li kif għamel f'Malta jiġġieled kontra diskriminazzjoni anki fl-Unjoni Ewropea. Borg aċċetta li jiġġieled kontra l-istigma li teżisti kontra persuni HIV jew bl-AIDS waqt li jintrabat li jappoġġja l-politika tal-Kummissjoni Ewropea dwar diskriminazzjoni pożittiva favur in-nisa dik li hija rappreżentanza fuq bordijiet ta' kumpaniji kbar. Tonio Borg żied li se jikkommetti ruħu li jmexxi l quddiem il-liġi dwar it-tabak illi waslet ir-reżenja ta' John Dalli. Waħda mill-assigurazzjonijiet li l-Viċi Prim Ministru intrabat li jagħti hija dik li bħala kummissarju jappoġġja b'mod attiv il-politika Ewropea dwar id-drittijiet tan-nisa li ma' politika għalkemm fl-ittra ma ntqalx tinkludi id-dritt għall-abort. Fil-programm Affarijiet tagħna nhar il-ġimgħa deputat indipendenti Jeffrey Pulicino Orlando qal li jekk Tonio Borg kien se jintrabat bl-assigurazzjonijiet li jintalab kien se jkollu jippromuovi u japprova l-abort inkluż f'Malta. Sa dan it-tant fi żvilupp ieħor il-President tal-Kummissjoni Ewropea, José Manuel Barroso, kiteb lill-President tal-Parlament Ewropew, Martin Schulz, fejn qal li jemmen li Tonio Borg huwa ikkwalifikat għal kariga ta' Kummissarju Ewropew u żied li l-assigurazzjoni li Borg aċċetta li jagħti għandhom iwasslu biex jissodisfaw l-aspettattivi tal-Parlament Ewropew.